ma naqbilx. Allora, x'inhu l-iskop tiegħi? Jien, x'inhu l-iskop tiegħi? Li jiena kelli xogħol u f'pożizzjoni tajba, kelli l-karozza, kollox, jien kollox kelli. Allora jiena, għalfejn aċċettajt is-sejħa tal-Alla biex inħalli kollox ta' biex ikolli l-vot tal-faqar? Alright, tal-ubbidjenza u tal-kastità. Allora jiena, mhux jien biss, dak monti kbar ta' nies fid-dinja llum li iva, minkejja kollox minkejja l-ġen li qegħdin ngħixu fih. Xorta tanna nżgħażagħ, iva li jiċċettaw is-sejħa tal jħallu kollox warahom. Jien laqas il-wirt tommi u ta' missieri ma nista' jkolli, għax jien irrenunzjajt kollox. Jien ingħatajt għall-Knisja u għall-Ordni Dominikan. Imma ngħatajt biex nagħmel karriera. Karriera qas għandi paga jien. Jien m'għandi xejn.